ننصاب مشروب في الجرية تدا زمين مدواري قاد نهوس للتلقى كل مكان روحي بالعجلي سيتا الخلقين روحي بالعجلي مشنق عليك ما طول الليل فيك بس نفتكر بيش نستريح طول حياتي نريد نفهم ناديك جاي روحي بالعج عليك أنت كل فعل روحي بالعج عليك دوقني انت السر تيوبيتك داولي وحدي ما ينا شيء روحي بالعجلي أنت كل فعل روحي بالعجلي دوقني انت السر تكون امبارح مولاي علي يكون امبارح لازم قدستيك هاللويا هاللويا تكون امبارح مولاي علي يكون امبارح لازم قدستيك هاللويا هاللويا انت خلقت السما والارض على كبير مولاي انت العلولي سلطان قوي تكون امبارح مولاي تكون امبارح مولاي علي تكون امبارح لازم قدستيك هاللويا هاللويا سالفاتور تفدينا الكل انت للدينا حياة وطعمة جديدة
قديس قوي تكون مبيرك مولاي تكون مبيرك مولاي عليم تكون مبيرك تزم قدستي بتحبنا عالكل تحارس لينا بحارسة كل هدينا كله كتيبة تكون مبيرك مولاي تكون مبيرك مولاي علي تكون مبيرك لازم قدستي عليك مولاي بتدلدين القلب من الجديد الجراتسيا قاعدة تفوق جفيك جسور ينبعث مولاي لأنه أسدسي فلامي يتحسر منه بالقوة تنبتل زمهري مولاي زمهري زمنيري عنقني رسقني ليك رسقني ليك هنكون دايم هناك بالتعمى فيك جاي تعمى ليك بالتعمى فيك يتنول الفوق هلاك لا نولو النيف لمكان في السبيرت وانتو ين بالقوة تمهبتك نولو النيف لمكان في السبيرت وانتو ين بالقوة تمهبتك Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom il-koll. Jiena d-dilja vera għalilna Ġesu u intom il-frijej. Kull fera fija li ma tagħmilx frott tinqata'. Dik li tagħmel il-frott il-mulej jiżbora, jippurifika biex tagħmel frott iktar. Jew nitolbu lill-mulej biex naslu għal dan il-frott li għalih qiegħed jistedinna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna miegħu flimkien, ejjew narfu ħtijietna u nitolbuh ikollu ħnina minna. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi nubiet tad-dinja, ħinna lina. Inti tneħħi nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħinna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nofru din l-Ewkaristija għall-irwieħ tal-familji Bsajla u Farrugia. Nitolbu. U Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lill-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati jena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu sietna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apostli. F'dak iż-żmien, meta saw wasal Ġerusalemm, beda jfittex li jissieħeb mad-dixxiepli. Iżda l-kol kienu jibżgħu minnu għax ma kinux jemmnu li tassew konverta. Imbagħad Barnaba qabdu ħadu miegħu għand l-Apostli. U qalilhom kif saw kien ra lil mulej fit-triq u semgħu jkellmu. U kif f'Damasku kien tkellem b'wiċċu minn quddiem f'isem ta' Ġesu. Għalhekk saw baqa' magħhom dielu ħireġ Ġerusalemm u kien jitkellem bil-miftuħ f'isem il-mulej. Kien jitħaddet mal-Lud Griegi u jiddiskuti magħhom. Iżda huma kienu jfittxu li joqtluh. Meta l-aħwa saru jafu b'dan, niżluh lejn Ċesarija u bagħtuh Tarsu. Il-Knisja kienet fis-sliem fil-Lodija u l-Gallerija u s-Samarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l-qudiem bil-biża' tal-mulej u tiżdied fl-att bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej. Ir-rodd ħajr lill-Alla. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Ir-rod il-wedid tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu, jieklu l-fqajrin u jixbew, jifaħru l-mulej dawk li jfittxuh, ħatejx qalbhom għadejjem. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Jiftakru truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej u qudiemu jixteħtu razzezz kollha ta' ġnus. Lilu qimu lill-bnedmin li jmutu qudiemu jmil kull min nieżel ġo trab u għalih tgħix ruħi. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Lilu jaqdi n-nisel tiegħi ixxandru lil sidi lin-nisel li qatt jiġi, ixxandru ġustizzja tiegħu lill-poplu li qatt jitwieled. Dan għamlu l-mulej. Mulej natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Uliedi, ma nħobbux bil-kliem u t-paċpiċ, imma bl-emil u bis-sewwa. Minn dan naslu li narfu li aħna fil-verità u quddiem Alla inserħu l-kuxjenza tagħna jekk il-kuxjenza ċċanfarna. Għax Alla huwa aqwa mill-kuxjenza tagħna u hu jaf kollox. Eżies, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla. U kull ma nitolbu naqilgħuh minn għandu, għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu, li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissiena hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih.
B'hekk narfu li hu jammar fina l-Ispiritu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej. الرد ħajr jellallak joġobkom il-qumma bil-wieqa. Halleluja, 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 halleluja. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Halleluja, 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 halleluja. Il-mulej ma'kom. Ijak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jiena d-dilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa. U kull waħda li tagħmel il-frott jisbora u jnaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġajn daf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha jekk ma tibqax fid-dirja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dirja, intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Għax mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, jitolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. X'jagħmel siġra tajba jew ħażina. Jekk tagħmilx frott tajjeb jew le. Is-siġra ta' dwieli, id-dilja tkun dilja tajba jekk tagħmel eneb tajjeb. U mis-siġra ta' dwieli mhux mistenni li tagħmel il-larjenġ. Imma mistenni li tagħmel l-eneb. B'differenza mis-siġar, aħna l-bnedmin maħniex determinati fil-frott tagħna. Xi fisser dan? Inti tkun taf jekk siġra hix tajba jew ħażina skont il-frott li tagħmel. Imma l-bniedem jekk ma jkollux lil xi ħadd li jurih li ma hu l-frott it-tajjeb u l-ħażin, ma jkunx jaf li ma direzzjoni qiegħed jaqbad. Għax il-bniedem mhux determinat. Il-bniedem m'għandux regola ġo fih li tikkundizzjonah biex jagħmel bil-fors ċertu għamil. Pereżempju biex jagħmel l-għamil dak li aħna nsejħulu tajjeb. Il-bniedem huwa liberu, il-bniedem huwa ħieles, mhux bħas-siġra. U allura jien u int
b'xi mod rridu nsibu, rridu nindunaw, rridu narfu li ma hu dan il-frott tajjeb. Għax aħna liberi għandna l-libertà. Li minnu il-frott it-tajjeb li minnu jitkellem Ġesu. Jekk il-fera tibqa' fija din tagħmel ħafna frott. Mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Mhux hekk biss, imma kif spiċċa l-Vanġelu tal-lum, jekk tiftakru, din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott. Li minnu dan il-frott li aħna msejħin nagħmlu. Għaliex Ġesu ixebbaħ il-frott tal-bniedem, il-frott tagħna, jiġifieri t-tajjeb tagħna, dak li għamilna imbagħad u hekk tajbejn jew ħżiena, għaliex iqabbel dan il-frott tagħna mal-frott tad-dinja mal-għeneb. U Evanġelu tas-sew sabiħ il-Vanġelu tal-lum. Bħalma l-għeneb meta tħassru, meta isir imbejt, ikun sinjal ta' ferħ, ikun sinjal ta' komunjoni, sinjal ta' relazzjonijiet. Imma jkun ukoll l-għeneb sinjal ta' sejr, sinjal ta' għotja tiegħu nnifsu, għax l-għeneb biex jagħmel l-imbejt irid jinqered. Irid jagħti lilu nnifsu. Hekk ukoll il-bniedem, hekk ukoll il-frott tiegħi u tiegħek. Ġesu qiegħed jindikalna lilna aħna li aħna liberi li ma hu l-veru frott li aħna rridu naslu għalih fil-ħajja. Fi kliem ieħor, x'jagħmilna tassew bnedmin? Id-dilja jagħmilha tassew id-dilja il-frott tal-għeneb. It-tuffieħa jagħmilha tassew tuffieħa s-siġra tat-tuffieħ il-frott tat-tuffieħ. Il-bniedem, x'jagħmlu tassew bniedem? Liema frott jagħmlu tassew bniedem? Jagħmlek dak li int. Għax fil-waqt li s-siġar l-oħra kollha huma determinati, hemm liġi ġo fihom, ma jistgħux jagħmlu mod ieħor, inkella inqisuhom bħala ħżiena u naħarquhom, narmuhom kif jgħidilna l-Vanġelu. Il-bniedem le, il-bniedem huwa liberu. Imma Ġesu jindikalna x'inhu dan it-tajjeb, x'inhu dan il-frott. Illi meta nagħmluh mhux biss nilħqu l-iskop tal-ħajja tagħna, l-missjoni għalfejn ġejna fid-dinja, mhux biss dik, imma wkoll insibu l-kuntentizza, insibu postna. Li minhu dan il-ferħ li jrid jagħtina Ġesu. U l-ferħ li jiġi mill-imħabba. Il-ferħ li jiġi minn relazzjonijiet sempliċi flimkien. U l-ferħ li jiġi mill-lotja tagħna nfusna bħall-lemba, bħall-anqot, li jrid jinqered biex minnu toħroġ is-sustanza u jsir l-imbit. Fi kliem ieħor, kieku jkollna nirriflettu ftejt, inġibu quddiem għajnejna xbija sabiħa tad-dilja vera li Ġesu Kristu msallab. Jiena d-dilja vera. Dak il-ħin Ġesu huwa d-dilja vera u għal-bniedem fil-quċċata tiegħu. Il-bniedem li bħall-lemba masura li minna joħroġ is-sugu, li minna joħroġ l-imbejt. Ġesu jagħti saħansitra, jinasar, jagħti saħansitra demmu l-aħħar ftit qtar ta' ilma, il-persuna sħiħa tiegħu. Dan kollu jagħtih fil-kuntest ta' mħabba kbira lejn l-oħrajn, ta' għotja kbira lejn l-oħrajn. Min huma daw l-oħrajn? Kulħadd. Kulħadd. Mhux dawk li jħobbuh biss, imma wkoll dawk li ma jħobbuhx. U l-istorja tal-passjoni li ftit ġranet ilu, li ftit ġimgħat ilu riflettejna fuqha turina dan kollu. Ma nistgħux ngħidu li Ġesu miet biex ma jmutux id-dixxiepli, għax kienu jħobbuh, għax kienu ta' ġewwa, għax kienu lesti li huma ħajjithom għalih. Ma nistgħux ngħidu dik għax lanqas dawn. Ukoll fil-mument tal-prova min telaq la u min telaq le. F'dak il-mument fuq is-salib, Ġesu huwa d-dilja vera.
Ġesu huwa r-realizzazzjoni tal-frott, it-twettieq tal-frott veru. Il-bniedem li jasal fil-quċċata ta' ħajtu. Ejjew nifirdu ftejt. Ejjew nifirdu ftejt. L-emozzjonijiet li jqanqlu fina ċertu xbijat devozzjonali. Meta naraw lil Ġesu kollu dem, kollu dmija, u jqanqal fina sentimenti ta' dwejjaq, sentimenti ta' dbatija, sentimenti ta' ħtija, ejjew noħorġu ftit minn din ixbija u nidħlu ftit fil-loġika li hemm wara dan kollu, fl-imħabba infinita ta' Ġesu li jagħti lilu nnifsu, li lest li jingħasar biex ħadd ieħor igawdi. Ġesu illi kif jgħid Kajfa fil-Vanġelu ta' San Ġwan imutu biex isalva l-poplu, biex ma jmutx il-poplu. Imutu flok il-poplu għal kulħadd. Hija din id-dilja vera. Fil-Vanġelu tal-lum almenu għal 7 darbiet insibu l-kelma frott. Frott. Tagħmlu l-frott 7 darbiet, mhux numru b'kombinazzjoni. Ġesu jixtieq li aħna nagħmlu l-frott. Dan il-frott tal-imħabba. Imma kif nistgħu nagħmluh dan il-frott? Juża verb ieħor u nerġgħu nsibuh 7 darbiet oħra fil-Vanġelu. U Vanġelu tas-sew sabiħ. Il-verb tibqa'. Il-verb toqgħod. Menejn. 7 darbiet insibuh fil-Griek, fit-test tal-lum, u 40 darba fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Il-verb menejn, tibqa'. Kif se nibqgħu? Ma' Ġesu biex nagħmlu l-frott. Għax Ġesu huwa kategoriku, Ġesu huwa ċar. Min jibqa' fija, dan jagħmel il-frott. Min ma jibqax fija, jiġrilu bħal fera li tinqata', tinxef u tintrema barra u tiswa biss biex tiġi maħruqa. U din l-esperjenza l-Lot kien jagħmluha kważi kuljum għaliex. Għax ħafna mid-djar Lot illi kienu iktar għerien mill-djar fuq in-naħa ta' barra kien ikollhom dilja illi kienet tittowl xi drabi għal sekli, kienet takkumpanja l-arblu tar-razza ta' dik il-familja. Kienet issir parti mill-familja. U kienu jaraw it-tfal, iż-żgħażagħ, l-adulti x'jiġri minn dik id-dirja. Kienet esperjenza li jagħmel kull ludi tista' tgħid. Għax il-frijej tad-dirja li ma jibqgħux jagħtu frott ma jiswew għal xejn ħlief biex ikerħu u biex idaqlu s-siġra. Mhux bħal injam ta' siġar oħra illi anke jekk ma jagħmilx frott ikun tajjeb biex tużah għal bibien, għall amara, għal dak li għandek bżonn. L-injam tad-dirja ma jiswa għal xejn ħlief biex jagħmel il-frott. Ir-rabbini kienu jgħidu li lanqas l-irmit tiegħu mu tajjeb biex tnaddaf bih. U veru. Lanqas l-irmiet li jibqa' wara li taħraq iż-żarġon, wara li taħraq il-ħatab tad-dirja ma jkun tajjeb biex taħsel bih kif kien l-irmiet ta' injam ieħor. Għaliex? Għax id-dirja l-unika missjoni tagħha, l-unika ħaġa li tista' tagħmel hi li tagħti jien bit-tajjeb. U kienu jafu xi ġifieri it-zokk li jibqa' il-fera li tibqa' mat-zokk u l-fera li tinqata' mit-zokk. Kienu jafu xi ġifieri. Xi ġifieri tibqa' mat-zokk. Kif nistgħu nibqgħu aħna mat-zokk? Għalilna b'mod sabiħ fit-tieni qari San Ġwan. Kif nafu li aħna nibqgħu f'Ġesu? Kif nafu li Ġesu jibqa' fina? Billi l-kelma tiegħu tibqa' fina. Billi l-kelma tiegħu tibqa' fina fil-qalb tagħna. Ħalli nqabblu din l-esperjenza ma' esperjenza li ngħixu sikwit fil-ħajja. Mo speċjali l-ommijiet, imma mhux biss anke l-missirijiet. Imma l-om meta titnissel u titrawwem u titrabba tarbija fiħdana f'ġufa. Dik it-tarbija li qiegħda f'ġufa tibqa'
f'ġufa għall-eternità. Tibqa' f'moħħha, f'qalba, tibqa' fil-persuna tagħha għall-eternità. Jekk ma tiġrix xi ħaġa ħażina, imma tkun ġrat xi ħaġa ħażina biex dik it-tarbija ma tibqax fil-moħħ u fil-qalb tal-hom. Il-maħbub jew il-maħbuba, ma speċjali fl-ewwel żminijiet, jibqgħu fil-ħsibijiet, jibqgħu fil-qalb, jibqgħu fl-għażliet, fid-deċiżjonijiet tal-persuna li tħobbhom. Dan ifisser tibqa'. Tibqa' jfisser iżżomm dak li inti toss, iżżomm dak li għandu valur għalejk f'moħħok u f'qalbek. Fil-każ tagħna l-eħfef mod l-iktar wieħed sempliċi u illi nożżu nżommu fina il-kelma ta' Ġesu li tibqa' fina kontinwament u jkollna l-qawwa li tagħti din il-kelma permezz tas-sagrament tal-Ewkaristija, dak li qegħdin nagħmlu dalgħodu. Aħna ġejna hawnhekk biex nibqgħu fih u qegħdin hawn biex hu jibqa' fina. Dik it-qarbina li ser nagħmlu, din il-kelma li smajna, mhix se tiqafaw f'dan il-mument. Imma se tibqa' magħna, se nġorruha b'xi mod. Veru, kif noħorġu minn hawn se nkunu aljenati u ppreokkupati b'elf ħaġa oħra. Forsi diġà minn hawn ġew, anzi, iktar minn forsi. Imma meta noħorġu minn hawn, ibqgħu ċerti u nixtieq li nkunu ċari ħafna fuqha din. Ibqgħu ċerti li aħna nibqgħu fil-qalb ta' Ġesu. Li aħna nibqgħu f'Ġesu. Li Ġesu qatt ma jħallina. Li Ġesu qatt ma jtellaqna l-barra minn qalbu. Aħna nibqgħu fih. Il-problema jidejn kemm hu jibqa' fina din id-diffikultà. U jagħtina s-suġġeriment kif hu jibqa' fina. U jibqa' fina permezz tal-kelma tiegħu. Din il-kelma li tippurifikana. U San Ġwan fit-tieni qari għalilna xi ħaġa oħra sabiħa ħafna. Jekk il-kuxjenza tagħkom tniggiskom. Aħna ninkwetaw meta tniggisna l-kuxjenza tagħna, hux veru. Aħna ninkwetaw. Imma jien ngħidilkom li għandna nirringrazzjaw lil Alla li l-kuxjenza tagħna tniggisna. Jiena ngħid li għandna ninkwetaw meta l-kuxjenza ma tniggisnix. Għaliex? X'inhi l-kuxjenza li tniggisna? X'inhi? Irriflettu ftit. Hija l-Ispirtu ta' Alla fik li jgħidlek isma' dejn messek għamilta differenti. Isma' dik l-oħra darb'oħra tagħmilhiex. Isma' messek hemm xi ħadd fil-bżonn tajtu daqqatejt. Huwa Alla ġewwa fina. Il-kuxjenza tagħna iftħu idnejkom sew, il-kuxjenza tagħna ipprova illi Alla qiegħed fina. Il-kuxjenza tagħna ipprova illi Alla qiegħed fina. Alla hu preżenti fina. U aħna ħafna drabi llum ngħidu għax xejn mhu ħażin, kollox sar permess. Fejn id-diffikultà? Mhux hawn qiegħda d-diffikultà, mhux fli nagħmlu qiegħda d-diffikultà. Id-diffikultà qiegħda għax l-Ispirtu ta' Alla aħna fgajnieh. L-Ispirtu ta' Alla aħna għalaqnieh. Il-kelma ta' Alla m'għadniex inħalluha, m'għadniex inħallula wisa fil-qalb tagħna. Għandna wisq x'nagħmlu. Għandna wisq affarijiet biex nippreokkupaw ruħna. Il-moħħ u l-qalb tagħna huma wisq mimlija b'elf ħaġa oħra. Imma dan x'jiġri? Dak li qalilna Ġesu, jekk ma tibqgħux fiha, ma jistax ikolkom il-paċi, ma jistax ikolkom il-ferħ, ma jistax ikolkom relazzjonijiet sempliċi illi innislu l-imħabba u jirrendu li preżenti f'nofskom. Għax din hi l-paċi li toħroġ minn komunjoni ta' nies li jemnu. Din hi l-paċi li toħroġ. Mhix xi ħaġa flajru, mhix xi ħaġa maġika, imma xi ħaġa li aħna jkollna esperjenza tagħha. Meta aħna nisperimentawa, meta aħna ngħaddu minn fatti fil-ħajja tagħna ta' komunjoni bejnietna. Nħossu l-paċi li jagħtina Ġesu. Meta inti tgħaddi minn mument ta' sakrifiċċju, ta' għotja, tħossu l-ferħ li jagħtik Ġesu.
Imma dan kollu ma nistgħux nagħmluh jekk ma nibqgħux fih. Jekk ma nibqgħux fih. Ejjew nitolbuh lil mulej dalodu biex dawn iż-żewġ espressjonijiet tal-Vanġelu tal-lum, il-frott, 7 darbiet jissemma l-frott. Imma mhux biss li aħna nibqgħu fih biex nistgħu nagħmlu l-frott, dan il-verb hekk importanti, forsi il-missjoni li tatina l-Knisja llum, forsi x-xewqa li għandu Ġesu għalina llum, li nibqgħu fih, forsi mument ta' talb matul il-ġurnata, forsi inni ma niqaftejtu nitlob, forsi mument ta' smih tal-kelma Alla matul il-ġurnata llum hemm elf mod ta' kif nismaħħa din il-kelma. Forsi qiegħed insikket ġewwa fiha l-kuxjenza li qiegħda tgħajjat, qiegħed nipprova nsikket u nifgar l-Ispirtu ta' Alla li qiegħed jgħajjat ġu fija. Imbagħad l-Ispirtu ta' Alla nafu kemm hu delikat u kemm ħallina fil-libertà. Mhux se jibqa' hemmhekk jinsisti għalhekk u x'hekk nistgħu ninsewh l-Ispirtu ta' Alla. Nistgħu jista' jiġri dak li ngħidu torqod il-kuxjenza. Imma jien inħobb ngħid torqod il-vuċi ta' Alla fina, jorqod Alla fina. Ejjew nitolbuh lil mulej biex din l-istedina li qed jagħmlilna dalgħodu illi nibqgħu fih, li jibqa' fina, nippruvaw kulħadd fis-sitwazzjoni tiegħu impoġġuha fil-prattika mill-aħjar li nistgħu. Nistqarru dak li nemmnu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sewa l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u biħsar kollox. Nisel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sew qiegħed fuq l-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u bil-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fhom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Istqarma mudija waħda għal maħfra ta' tnubil, tistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imqanqlin mill-eżempju ta' San Pawl, nitolbu l-Alla llum il-grazzja li ngħixu dejjem ma' qudejn ħaġa waħda ma' Kristu, nibqgħu fi Kristu biex nagħmlu kotra ta' frott għal ħajja ta' dejjem. Ħares mulej lejn il-Knisja tiegħek din id-dilja li int ħawwilt għalik u għamel li twassal frijej tagħha satru fl-art biex il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni tiegħek ntolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li dawk kollha li jistqarru li Kristu ibnek u l-mulej iħabirku biex ikunu ħaġa waħda bejniethom f'xirka waħda ta' mħabba ntolbu. Ismana nitolbuk mulej. Il-qalqaddejja tiegħek tal-familji Bsajla u Farruġa u l-mejtin ħutna fis-saltna tiegħek u qawwi fina t-tama li qed inkunu magħhom għal dejjem fis-sema ntolbu. Dawal il-fem ta' daw kollha li mhumiex jintebħu li bl-imġiba tagħhom qegħdin jiksru l-kmandament tal-imħabba biex jifhmu li l-vera mħabba ta' ħuthom tidher fil-ħarsien tad-dinjità ta' kull bniedem bħala bniedem u minnu ntolbu. Għatina l-grazzja li narfu narblu sew l-imġiba tagħna biex l-imħabba l-arna ma tkunx biss bil-kliem u tpaċpiċ imma bl-emil u tas-sew ntolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq li nitolbu flimkien biex aħna nħejju bħalissa qegħdin nħejju pjan pastorali għas-sena d-dieħla d-djoċesi tagħna, jekk mibni fuq dak il-vers u baqa' miexi magħhom u baqa' magħhom u qgħad magħhom u aħna nqogħdu miegħu dak li riflettejna fuqu fil-Vanġelu tal-lum. Hekk nixtieq nitlob magħkom nitolbu flimkien biex il-mulej jitfa' l-ispirtu tiegħu l-qawwa tal-ispirtu tiegħu fuq id-djoċesi tagħna, fuq l-insara kollha tad-djoċesi ta' Għawdex tagħna, s-saċerdoti, imma mhux biss fuq il-familji kollha
u jatina li verament niddeċiedu, nixtiequ għajjem fina x-xewqa li nibqgħu miegħu u li hu jibqa' fina nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Alla tagħna ħenna lina u għadirna meta nonqsu mill-imħabba l-għajrna. Żomna dejjem maqudin ħaġa waħda miegħek u wettaqna bil-grazzja tiegħek ħanħarsu dejjem il-kmandament tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej ħalliq u missier tagħna it-tieba tiegħek tajtna f'dal-ħobs li ġibna magħna il-frott tal-art tammila u xogħol idejn il-bniedem li minnu jsir għalina ġismek ħajju tant ażiż u miegħu il-qalotja ta' bniedem li hu bl-aħir kont inti li sejjaħni ma nafx rajt sabeħ fija minti mit-talija tajt ħajtek fuq salib il-qaħħalifa tiegħi jittijek dejjem qrib. Ħabib nixtieqek tkun dixxiplu tiegħi salibek f'matijietek ġor kuljum jekk tagħti jingħatalek għal id-darba jekk taqa' inkun jien li ngħinek tkun. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' jismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis sejrin inġeddu intressaqna lejk u tajtna sehem min-natura tiegħek Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ijek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Nisuħar li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Iżda b'ferħ akbar inxandru l-glorja tiegħek f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-Eid tagħna u eret il-ħażen tagħna tal-imoddi. Ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u raġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Eid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimplew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżjulek innu ta' glorja u bla età itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Spirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej
xinxandru bil-ferħa minn tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Sidi Ġesu huwa ħaj. Alleluja. Sidi Ġesu huwa ħaj. Sidi Ġesu huwa ħaj. Alleluja. Sidi Ġesu huwa ħaj. Qed jgħix. Et jgħix, et jgħix, et jgħix, jgħix. Sidi Ġesu huwa ħaj. Sidi Ġesu huwa ħaj. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miej għaddejtijek mingħajr ma jistħoqli, il-Kardinal Mario l-Isqof Charles l-Isqof Joe, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-erwieħ tal-familji Bsajla u Farrugia, li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. X'jagħmel għad-differenza? Disgrazzja tista' jew taqtek minn Alla jew tippurifikak. Jew tresqek tarlejh. Fejn id-differenza? Għalimna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum, jekk tibqgħu fija. Jekk tibqgħu fija. Jekk aħna diġà nkunu mdendlejn, il-fera tkun diġà mdendla ma għadix inwaħla sew mazzok, allura dik id-daqqa ta' disgrazzja tkun trid, issa tista' tkun anki affarijiet żgħar, m'hemmx għalfejn ikunu affarijiet tad-dinja l-oħra, imma tinqata'. Fera li ma tagħmilx frott, tinqata'. Imbagħad tiġi aħjar, imbagħad tħossok aħjar. Kemm hu importanti allura li aħna nibqgħu fih u nħallu lilu jibqa' fina. Żgur li qegħdin fil-qalb tiegħu għax hu l-missier. U l-ebda missier ma jista' qatt tineħħi mill-qalb tiegħu lil xi ħadd min uliedu. Jiġri x'jiġri fil-ħajja. Induru lejhu b'fiduċja sħiħa. Inkantaw flimkien. Sirna illi jint fis-sema ikun imqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun dak li trid kif fis-sema hekk dak fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina jent illum, aħfrilna nubinna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la daħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni missirna li inti
عالي انتي في السماوي. احلسنا نطلبك مولاي من كل دني، أعطينا في الطيبة والحنينة تياك الباċi في زمننا باش nkunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. اشتياق يسلنا القوة والجلوريا عليهم. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fija. Inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Wijak ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Nejdu fl-imkienu bil-qalb. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu ġesur jerfa fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistoqlix li tħol ta' t-saqaf tijaj, izdejt biz kelma wahda, u ruħi tkun infejja. تلوف في حسابياتي في سكت تدلم الليلة والصباحين اللي نعدي نتحدث مع الملايين عوني ننسى يا سيدي الليلة ينا وانت سمعت لحنك يسيح لي نريدك انت كيف انت نستقار لينا منك دم كله تافه وانت وشرطة عليك تيلي نريدك انت كيف انت ينف كم توجع الأرض متى تلمت الليلة إن السلطان شوقت ما قدرت تنسى لين فوق شهر الفيرو الحب الشطة الدمار ما تبقاش تسبرا وكمبلا يايد لسيدي تبزاش منه ملتا اتنيهو جوز تكلمني بالقلب سجلتها لكن لقيت تقلك دجا رفايتو يني قيس لما تقطش قلبك ما نريدش نراك خزبة
منسيش للأكبر عدو يفزفز بلا وقفين ويريد يقتلك قلبك بشرط حبك ينف كم توجع القلب متى ظلمت الليل ينزل دار شوقات ما قدرت تنسى لين فوق شهاد لفيرو يهو يشوطنا الدمع ما تبقاش الدسبرات ينف كم توجع القلب متى ظلمت الليل ينزل دار شوقات ما قدرت تنسى لين فوق شهاد لفيرو يشوطنا الدمع تبقاش الدسبرات كم توجع القلب متى ظلمت الليل ينزل دار شوقات ما قدرت تنسى لين فوق الشهاد لفيرو يشوطنا الدمع ما تبقاش الدسبرات كل متى توجع القلب nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Fakrukom li l-lezzja divina baqgħet issejr bħalissa qiegħda ssir fil-Knisja tal-Fontana, parroċċja tal-Qalb ta' Ġesu. Tkun ħaġa sabiħa li min jista' fis-seba' nattendu għaliha, nistgħu nattendu għaliha fil-preżenza, tkun ħaġa sabiħa li min jista' jattendi il-lejla fis-seba' ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Raddu ħajl l-għala. Il-ħadd it-tajjeb lil kulħadd. Jesus Christ, you are my life. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Hallelujah. Tu sei via la verità. Tu
علمنا